Malcolm Bezzina għad għandu 33 sena u ilu minn Ottubru ma jistax jgħix ħajja normali. Sena ilu r-raġel għamel żewġ operazzjonijiet ta' slip disc, iżda f'Mejju li għadda l-konsulenti ta' Mater Dei għalulu li jrid jibqa' jgħix ħajtu b'diżabilitajiet fiżiċi. Limitat ħafna qiegħed. Anka t-tfal jagħmlu iżjed minni jien id-dar għax il-biċċa kbira fis-sodda tinqatt tagħha. Bil-qiegħda limitat ukoll kemm nista' noqgħod, bil-wieqfa wkoll. U anke mindut, għax mindut inkun muġuh. Xogħol bħalissa on and off jgħat, iżjed siklif mill-li mmur għax-xogħol. Minħabba l-kundizzjoni tiegħu ikollu jieħu ħafna pilloli sabiex jitaffi ftit mill-luġieħ li jħoss ta' kuljum. Nieħu tramadol bħalissa li huma pinnoli qawwijin ħafna li anke għandhom effetti speċi li jġibuk dizzy, tibda anka l-vista jaffettwak u hekk, jiġifieri daw pirmli qawwijin ħafna. B'riċerka fuq l-internet Malcolm skopra li għalih hemm kura barra minn Malta li tista' tnaqqaslu l-ruġieħ b'50%. Malcolm reġa' marant il-konsulent f'Mater Dei u wara x-xewqa li jkun rakkomandat għal konsultazzjoni barra minn Malta. Iżda minn Mater Dei għalulu li kieku kien hemm xi ħaġa li seta' tissir kienet issir f'Malta stess. Għallu li m'hemmx tagħmel iżjed, kull ma nista' nagħmel nikkontrolla l-uġieħ. Malcolm iddeċieda li jmur l-Ingilterra bi flusu. Hemmhekk il-konsulenti Ingliżi qalulu li kieku mar għandhom qabel saqajh seta' tiġi lura għan-normal. Għalli kieku ħadd azzjoni qabel jiġifieri, kieku ġejt qabel, stajna ikun reversible is-sitwazzjoni li għandek f'saqajk. Imma llum il-ġurnata sfortunatament li jista' jagħmel biss huwa li itaffili l-uġieħ 50%. Il-konsulenti Ingliżi għarfuh ukoll li issa seta' tissirlu operazzjoni bil-laser li sal-lum ma ssirx f'pajjiżna. Malcolm reġa' mar Mater Dei u spjegalhom li għalih hemm tama jekk jirrakkomandawh u l-gvern iħallas l-ispejjeż. Iżda r-risposta minn Mater Dei reġgħet kienet l-istess. Din id-darba Malcolm ma jistax iħallas minn butu l-eluf ta' euro li għandu bżonn għall-operazzjoni.